Il-qorti preżeduta mill-imħallef Henry Mizzi ċaħdet rikors kostituzzjonali urġenti mressaq minn Daniel Mucca li qed jiġi pproċessat quddiem ġurija fuq l-akkuża tal-qtil ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski, delitt li seħħ lura f'Awwissu tal-2020. Huwa kien talab biex l-avukat Mario Mifsud ikollu aktar ċans li jistudja l-każ. Apparti minn hekk, Mucca kien talab sabiex jiġu sospiżi l-proċeduri kriminali li għaddejjin kontrih fuq il-bażi li nkissru drittijiet tiegħu għal smigħ ġust peress li d-difiża ma kinitx preparata biżżejjed. Il-ġuri kontra Mucca u Viktor Dragomanski beda fis-16 ta' Ġunju fejn iż-żewġ imputati qed jiġu akkużati bil-qtil fir-residenza tal-koppja fit-triq Lokerf ta' Sliema fis-sajf ta' 5 snin ilu. Filwaqt li l-imputat verament esperjenza diffikultajiet biex isib avukat, ir-rekords tal-qorti juru li mill-inqas minn Marzu tas-sena l-oħra kellu diversi opportunitajiet sabiex jaħtar difiża privata. Bekk il-qorti konkludiet li ma kien hemm l-ebda ksur ta' dritt tal-ġuri ġust u għalhekk ċaħdet it-talba l-sospensjoni tal-istess ġuri. Dan ifisser li l-proċeduri ser jibqgħu għaddejjin kif pjanati. Fost ix-xhieda tal-ġimgħa kien hemm l-ispettur Xavier Baldacchino li dak iż-żmien kien jagħmel parti mit-taqsima tar-reati maġġuri. Huwa kwota xi diskors li kien qal Dragomanski meta ġie arrestat f'lokanda fil-Gżira bl-ispettur jgħid li r-raġel mill-Maċedonja ta' fuq kien ikkopera mal-pulizija waqt l-arrest tiegħu. Iżda fi kliemu kien ibes ferm jekk tpoġġuni f'ċella mal-Albaniż noqtlu u ġabni f'dan l-inkwiet kollu. Waqt is-seduta Daniel Mucca għamilha ċara li għal darb'oħra kien ser jirrifjuta wkoll jidħol fl-awla u jiġi pruħu sew bl-imħallef Natasha Galja Xiberras tordna li jerġa' jiddaħħal fil-kamra ta' wara l-awla 22 u jsegwi kollox minn fuq il-monitor kif kien għamel sa mill-bidu tal-ġuri. Il-ġuri daħal fil-5 jum tiegħu u Surġent Josef Ġerada kompla jiexed b'mod dettaljat dwar l-iżviluppi prinċipali fl-investigazzjoni. Ġerada spjega li waqt tfittxija fir-residenza ta' Mucca, il-pulizija sabu diversi oġġetti fosthom katina, żewġ laptops u 4 mobile phones. Abbażi ta' informazzjoni oħra miksuba mingħand l-istess Mucca wara l-arrest tiegħu, il-pulizija rnexxilha ssib il-Peugeot li kien kera l-aħħar. Din il-karozza nstabet ipparkjata viċin il-lokanda Westin Dragonara. Waqt il-kontroeżami li sar mill-avukat ta' Dragomanski Alex Cherry Herrera, ix-xut ikkonferma li meta kien arrestat Daniel Mucca fil-Furjana dak kollu l-instab fir-residenza tiegħu ma kellux x'jaqsam xejn ma' Dragomanski u kkonferma wkoll li Dragomanski kien urtat ħafna l Mucca għal dak li għamel u li l-istess Dragomanski ġab ruħu sew mal-pulizija.